Fl-imħażen, il-ħaddiema għaddejjin jaqtaw linjam forum ta' qlub ta' kull daqs u ipinġuhom sabiex iżejnu t-toroq u l-ġonna pubbliċi ħalli lil-Għawdex jagħmluh attrazzjoni sabiħa għal żmien il-maħbubin. Iżda parti d-dekorazzjonijiet mill-ewwel sa 16 ta' frar, il-Ministeru ta' Għawdex qiegħed jorganizza qatt ta' attivitajiet li jinkludu kemm tradizzjonijiet kif ukoll attrazzjonijiet ġodda maħsuba sabiex jattiraw lil kull min iżur il-gżira. Fost dawn se jkun hemm serati ta' kant, daqq, makkjetti u għana, poeżiji u stejjer, kummedji, sfin u attivitajiet tal-familja kollha. Il-qofol tal-attivitajiet jintlaħaq is-Sibt 15 ta' frar bil-kunċert Għawdex inħobbok fi Pjazza Indipendenza fir-Rabat. Seddoq l-Orkestra Mużea u l-mistieden speċjali huwa Ivan Grek, li se jkanta fost kantanti oħrajn Maltin u Għawċin. Il-Ministru għal Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri qal li biċ-ċelebrazzjonijiet ta' San Valentinu il-kalendarju kulturali u vibranti f'Għawdex jerġa' jibda jieħu l-ħajja. Qal li dan l-avveniment stabbilixxa ruħu bħala wieħed mill-attrazzjonijiet ewlenin li jwittu t-triq għal sena ta' esperjenzi kulturali fil-Gżira Awċija. Spjega li l-għan ta' dan il-programm huwa li tinħoloq atmosfera unika fejn Għawdex ikun ċentru ta' kultura u ospitalità. Temm jgħid li dan l-investiment huwa kruċjali għall-aspirazzjoni li Għawdex jiġi rikonoxxut bħala l-Kapitali Ewropea tal-Kultura għall-2031, mira li qal tirrifletti l-identità unika u l-wirt dinamiku tal-Gżira Awċija.